Il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' ma jagħmilx apoloġija f'ismu u f'isem il-Partit Laburista għal kampanja tal-assassinju tal-karattru li saret fil-konfront tal-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono u żewġa Tony li minkejja l-isforzi tal-magna ta' propaganda tal-Partit Laburista aktar kmieni din il-ġimgħa ħareġ liberat minn kull akkuża. U wara li l-erba' l-Prim Ministru ma kienx kapaċi jwieġeb domanda sempliċi dwar il-pressjoni li qed issirlu biex isejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija. Meta aħna ngħidu li l-ambjent huwa priorità għalina, dak ngħidu għax konvinti minn dak li qed ngħidu. Waqt intervista ta' madwar 40 minuta fuq ir-radju tal-Partit Laburista, Abela baqa' jevita wkoll milli jsemmi l-elezzjoni ġenerali. Sa dan it-tant wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista neda l-grupp ta' azzjoni PN Greens li se jiffoka fuq il-politika ambjentali tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru ħass li għandu jagħmel enfasi li l-Partit Laburista għandu l-ambjent tal-qalbu. Madankollu ma semma xejn dwar kif minkejja l-urġenza fil-qasam ambjentali anke fid-dawl tar-rapport ta' Nazzjonijiet Uniti li juru s-sitwazzjoni kritika anke biex ikunu indirizzati l-isfidi tat-tibdil fil-klima, il-Gvern permezz tal-Ministru Aron Farrugia għadu qed ikaxkar saqajh. Minflok il-Gvern niżżel il-miri tal-Unjoni Ewropea fil-qtuħ tal-emissjonijiet, naqas milli jinvesti f'infrastruttura għal karozzi elettriċi u qed jinjora drittijiet ta' dawk li jinvestu f'sistemi ta' pannelli solari. Iżda għal Robert Abela dwar l-elezzjoni diġà konċar id-data tal-elezzjoni ssir meta jiddetta l-interess nazzjonali. Sharon De Bono, Net News.